Meta fil-ġimgħat li għaddew kien jitkellem fil-Parlament id-Deputat Nazzjonalista Robert Arrigo mingħajr ma semmih bismu ikkritika lil George Policino għall-ispejjeż fuq ċerimonji meta jinfetħu l-proġetti. Jiena dejjem ngħid li nfiq żejt li sar f'taslima fuq openings. Aħjar nofqu l-flus għal dawk in-nies li għandhom bżonn. Aħjar tfajna xi skema oħra ta' fejda lin-nies milli dal-infiq tal-flus. Bit-tweġiba għal din il-kritika iktar kmieni din il-ġimgħa George Policino qal li huwa dejjem jonfoq il-flus bil-għaqal. Ħalibda mill-aħħar waħda. Il-kummenti tiegħi huma li jiena nonfoq il-fondi pubbliċi b'mod maħsub kif nagħmel fi kwalunkwe post. L-istess Ministru ċaħat li qed juża riżorsi pubbliċi biex jimbotta lulu nnifsu fuq l-10 distretti. Ma nittrattax id-distretti tiegħi b'mod differenti milli nittratta l-postijiet l-oħra. Madana kollu 2 minn 3 ċerimonji li swew lill-Ministeru ta' Policino kważi 190,000 euro saru fid-distrett tiegħu. Riċevimenti li sar mill-Ministeru ta' George Policino biex jinawgura l-pjazza ta' Sant'Anna ġie jiswa 10,000 euro. Iċ-ċerimonja tal-ftuħ ta' triq Biżazza f'Taslima ġiet tiswa 37,200 euro. L-akbar spiża saret fuq il-kant, sfin u dekorazzjonijiet 11,400 euro. Wara fuq l-inviti u l-materjal ta' propaganda 10,300 euro, imbagħad ir-riċeviment 7,600 euro. Fil-waqt li biex jinawgura Pjazza San George u jagħmel ġimgħa ta' attivitajiet il-Ministeru ta' George Policino nefaq kważi 142,000 euro. 45,400 euro marru għand kumpanija tal-artisti li jiddendlu mal-faċċata tal-Parlament, waqt li 12,000 euro oħra ingħataw lill-kumpanija Where's Everybody. Il-ġimgħa ta' attivitajiet biex tkun inawgurata Pjazza San George swiet 56,800 euro.